Hallelujah. Praise God. Gloria lil-Mulej. Nilqaw il-aħwa daw kollha li tisegwuna fil-YouTube live streaming. Hallelujah. Qabad il-Bibja bidejk anke inti daw kollha li intom fuq il-live stream. Qabad il-Bibja fidejk. U għejd il-kelma minn qalbek warajja, mis-Qaddis. Għatini l-ġuħ għalik. Għatini għacċa lik. Irrid insirna fek aktar. Irrid insir naf l-iskop li inti għandek fil-ħajja tiegħi Mulej. U għalhekk għatini revelazzjoni, għarfin, permezz tal-Ispiritu Santu u l-kelma qaddisa tiegħek. Nirċievi u f'isem Ġesu Kristu nirringrazzjak. Amen. Morru malajr fil-ktib ta' Efesin kapitlu 1 waqt li tpoġġu bil-qeda u tfittxuha fil-Bibja. Efesin kapitlu 1 malajr. Kom tafu li l-saltna tal-Mulej miex mibnija fuq informazzjoni imma mibnija fuq revelazzjoni. Importanti jessa saħwa di tifhuha. Is-saltna talla hija il-ħajja Kristjani hija mibnija fuq revelazzjoni. Il-kelma revelazzjoni tfisser li hija minn xi ħaġa li hija moħbija li qiegħda quddiemek imma m'intix tara. Sewwa, meta inti Kristjan infetħulek għajnejk spiritwalment. U bdejt tifhem ċertu affarijiet li qabel smajthom imma ma fimthomx. Imma l-Mulej l-Ispiritu Santu ġie jammar fik irċivejt ir-revelazzjoni u bdejt tifhimhom. Amen? Għax l-arfin talla ma tifmux bil-moħ imma bl-ispirtu. Efesin kapitlu 1, di ħan iddikjarawa fuq ħajjitna, ħan jgħiduha fuqna. Ja talba ta' Pawlu ħafna jitolbu talba tal-missierna, m'għandi xejn kontra tagħha, però talba tal-missierna huwa kunċett ta' kif għandek titlob iktar milli hija talba, imma din hija talba. Sewwa? Din hija talba. U di ħanejda inti aqraħħa fuqek. Bħalmejna ħanaqraħħa fuqi, però fl-istess ħin ħanetlaba wkoll għalikum. Mela, ħanaqraħħa kif inhi u jiena ninkludi lil nifsi magħha. Vers 15. Għalhekk jien ukoll li smajt bil-fidi tagħkom fil-Mulej Ġesu. U din qed ngħidha likom River of Love u għal dawk kollha li intom parti minn din il-familja sew lokali u sew extended family. Li wara li smaj bil-fidi tagħkom fil-Mulej Ġesu bl-imħabba tagħkom lejn il-qaddisin kollha, ma nixbaqat niżeq ħajr mimħabba fikom jien meta niftakkar fikom fit-talb tiegħi. Ħalli Alla ta' Sidna Ġesu Kristu, il-Missier tal-Glorja, jagħtikom u jagħti lili spiritu ta' erf li jirrevelalkom jew spiritu ta' erf u revelazzjoni biex jirrevelalkom biex tarfu sewwa jew tarfuha sewwa u li jdawlilkom u jdawwa lili l-għajnejn tagħna l-kol ta' qalbna biex narfu, ġifieri jkollna revelazzjoni ta' x'inhi it-tama tas-sejħa tagħna, x'inhi il-għana tal-glorja tal-wirt li tagħna u li tal-ili li naqsmu mal-qaddisin biex narfu x'inhi l-kobor blaqis tas-seta tiegħu fina fikom li hemm minna skont il-ħila tal-qawwa kbira tiegħu li ħaddem fi Kristu meta qajmu mill-amwiet u qiegħdu fil-lemin tiegħu tas-smawiet. Il fuq minn kull saltna u seta, minn kull qawwa u ħakma, il fuq minn kull isem li jissemma. Mhux biss ta' żmien ta' issa, imma wkoll għal li ġej. Iva, jgħat kollox taħt riġlejh li jiġifieri aħna. U għamlu r-ras fuq il-Knisja kollha li aħna l-Knisja huwa r-ras li jiġismu il-milja ta' dak li jimla kollox. Dik hija talba, tista' tiddikjara fuqek kuljum. Amen. Ħammorru fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Ħankompli nitkellem fuq kif twettaq il-profezija personali fuq ħajtek. Amen. Għal dawk li ma kontux hawn il-ġimgħa l-oħra, fil-Bibja il-Bibja hija mimlija profesiji. Il-profesiji tal-Bibja ħafna minnhom huma ġenerali, ġifieri m'hemmx inti fin-nofs bħala isem,
Però mbagħad fil-ħajja tagħna hemm profesiji li nirċievu personali minn kliem li jiġi mistqar bl-Ispirtu Santu minn fom mill-Knisja, ġifieri dawk il-membri ta' ġisem ta' Kristu. Kemm minnkom ġieli rċevejtu profesija fuq ħajtkom? Kemm minnkom xi profesija jew profesiji li rċevejtu fuq ħajtkom diġà seħħu? Profesiji li rċevejtu diġà seħħu. Olha jdejkom kollha minnkom li rċevejtu xi profesiji fuq ħajtkom diġà seħħu. Tajjeb, jistgħu hemm numru mhux ħażin li intom ġejtu, kemm minnkom il-mulej kelmek xi darba xi jrid minn għandek, xi jrid minn hemmhekk. Tista' tgħid li dik hija profesija wkoll. Kemm il-mulej tak xi ħolma, xi ħaġa li l-mulej urik xi ħaġa ħolma. Ħanejduha fuqek għalissa, mhux fuq ħadd. Dik hija wkoll tista' tgħid profesija. Alright, profesija hija utterance kliem divine. It's a divine utterance. Dak tfisser profesija, proklamazzjoni divina, kliem li ġie mistqar fuq ħajtek. Jista' jkun qed jgħidulek Alla personali fuqek, jista' jkun Alla tjuża l-fom ta' ħadd ieħor biex jgħidu fuqek xorta waħda. Amen? Halleluja. Però kemm minnkom għadkom rajtu kien hemm profesiji li ġew mistqarra fuq ħajtkom u għadkom ma rajtkunx iseħħ fuq ħajtkom. ċertu profesiji li għadhom ma sarux, number one, jekk huma minn Alla, trid hemm xi ħaġa li tagħmel biex tarhom iseħħu. Infakkarkom fil-basic. Meta Alla jikteb fl-Iskrittura li hu jisalvana u jixtieq li jara kulħadd salvat, ma jfissirx li kulħadd ħajsalva. Inti u jiena salvajna u aħna ta' Kristu għax aħna kooperajna mal-kelma tal-Alla billi emminnija, irċivejnija u issa tnejxuha. Issa, bl-Ingliż hemm dak li ngħidulu the word of God, u mbagħad hemm a word from God. Meta għandi kollok kelma profetika fuq ħajtek. Sewwa il-kelma fuq profetika fuq ħajtek mill-lat dottrinali qatt ma tista' tmur kontra l-kelma tal-Alla. Qed tifhmu għadi? Ħantikom eżempju. Darba smajt il-xi ħadd qal li l-Ispirtu Santu għalli itlob il-Madonna. Kemm minnkom taħsbu li dik minn Alla jew le? Kemm minnkom taħsbu li dik minn Alla? U li dik? Ngħidilkom għaliex mhix minn Alla? Għax l-Ispirtu Santu fil-Bibja tgħidlek li l-Ispirtu Santu biex jiġi jagħti xhieda lil Kristu u jiġi jolli biss il-Kristu. Ftakkar l-Ispirtu Santu huwa Alla. Alla qatt ma ħajolli bniedem, Alla dejjem ħajolli lilu. Immaġina Alla tgħidlek itlob persuna ta' xi ma nistax ngħinek. Imma persuna tista'. Kapix aħwa? Hemm differenza ġifri għal dawk li ifhmu sew għalhekk importanti tkun taf il-Bibja. Għax faċli tibla gidba. Bħalma hemm kliem ġenwin ta' Alla, hemm ukoll kliem għarriq. Ma kif ħad tarbel? Intom suppost tafu sewwa dawk li intom kom tiġu hawnhekk. Tarbel bil-kelma tal-Alla. Amen? Meta jekk Alla għalik mhux biżejjed, int ħataqaf l-erażijiet, jiġifieri ssir eretiku. Ftakkar kemm minnkom għandkom l-Ispirtu tal-Alla jagħmar fikom? Għandek l-Ispirtu tal-Alla jagħmar fik int? Int għandek l-Ispirtu tal-Alla jagħmar fik? L-Ispirtu tal-Alla minnu? Alla. Alla għandu bżonn l-għajnuna tal-bniedem? Le. Taf l-Ispirtu Alla jagħmar fik? Mela meta persuna titlob bniedem, irid imur għand bniedem biex jasal għand Alla li diġà jagħmar fih. Dak mhux biss jagħmel violation dottrinali għall-aħħar serju skritturali, imma jagħmel anke violation ta' naqra common sense. Immaġina, ejja Brother Edwin. Mela, Alla huwa magħna, Alla huwa dejjem magħna u Alla huwa fina. Sewwa? Issa immaġina da huwa Alla. U hawnhekk mhux qed taraħ il-mara dal-video. Aħjar. U hawnhekk għandna ħanaqbad il-Mario ħa. Mario. Mela jiena ħammur ant Mario biex wassalni nitkellem ma' Alla.
Li intu, right, bro. Alla qiegħed inħin kollu ħdejk. X'inti tmur tagħmel ant Mario jekk qabad ikellem lilu mal-ewwel jekk qiegħdek. Issa mhux biss qiegħed ħdejk Alla, qiegħed fik ukoll. Vera aħna ħafna drabi nagħmlu hekk meta nitolbu, imma xi darba nagħmel hekk ta'. Għax hawn qiegħed. Kapix aħwa? Poġġi bil-qiegħda. Xorta l-baqa mija, volja ħajtlaq dan. Amen. Jiġifieri, ċertu affarijiet dawn huma tradizzjonijiet tal-bniedem, tradizzjonijiet ta' Ruma actually, mhux tal-bniedem biss, ta' Ruma. Sewwa li jekk inti ta' Kristu ma tistax ikollok xejn minn ta' Ruma ġo fik. Jekk ikkontradixxi lil Kristu, ma jista' jkollok xejn tal-Amerika ġo fik, ma jista' jkollok xejn taċ-Ċina ġo fik. Għax inti ta' Kristu. Ta' Kristu kollni kemm jien, mhux ħafna bidem, mhux il-biċċa kbira minni, kollni kemm jien ta' Kristu. Sewwa, ġifieri dawn l-ereżijiet apparti li jikkontradixxu u jagħmlu violation serja ta' prinċipji qaddisa fl-Iskrittura, jagħmlu violation serja tal-common sense. Qed tifhmu? Imma di qed ngħidilkom għaliex waqt li qed nitkellmu u nitalmu fuq il-profezija biex ma jmurx inti ssib xi ħadd jgħidlek Alla qalli jekk hekk u hekk u kif ħatarblu? Dak li qed tgħid jista' jkun għax ma jagħmilx violation tal-kelma talla jew jaqbel mal-kelma talla, imma jekk xi ħadd jiġi jgħidlek xi ħaġa li tmur kontra l-kelma talla, inti mal-ewwel taf li dak li qed jgħid m'hemm bżonn toqgħod titlob fuqha u ssum fuqha taf li qed jgħid l-ereżijiet. Qed tifhmu aħwa għax qed imur kontra dak li qal Alla. Amen? M'għandek bżonn tkun xi teologu biex tifhimha di, għalkemm ħafna jmorru 7 snin seminarju u joħorġu mejtin għax ikunu jisom marru ċ-ċimiterju minflok. Hello, kemm hawn inkom tħobbu l-verità? Olli dejkom. Tħobb il-verità jien? Let's go? All right, mela you're in the right place. Amen. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Verse 19. Jew 60 malaj, ha. Ifirħu dejjem, itolbu bla jeda, 18, iż-żoħħaj lill-Alla f'kollox. Dan hu li jrid Alla minn għandkom fi Kristu Ġesu. Ix-xekklux Ispirtu Santu. Tmaqdrux il-profesija. Amen? Tmaqdrux il-profesija. Ippruvaw kollox, jiġri qarbel kull ma tisma'. Amen? Jekk inti tkun taf tarbel m'għandek għalfejn tibża minn xejn. As simple as that. Amen? Jekk inti taf tarbel ma tibża minn xejn għax tarbel kull ma tisma' tarblu. Iżżomm it-tajjeb u hekk qed jgħidlek hawn. It-tajjeb żommu. U fuq kollox warrab kull xorta ta' ħażen, warrab kull xorta ta' gideb. Warbu. Amen? Jgħidu min jgħidu, jista' jkun wieħed mill-predikaturi favoriti tiegħek. Jekk jgħid xi ħmerija, tgħid sieħbi għal ħmerija llum. Qed tifhmu? U jekk wieħed li dejjem jgħid il-ħmerijiet, jgħid xi ħaġa tajba tgħid nara dallu mhux kellha x'kien għamel xi ħaġa, għal xi ħaġa tajba. Qed tifhmu? Għax il-verità jista' hija l-verità, inti mhux qed tara l-persuna, qed tarbel x'qed jingħad, qed tarbel x'qed isir. Sewwa, u l-verità ma titbiddel għal. Amen? Il-verità ma titbiddel għal ħadd. That's as simple as that. Hallelujah. Amen. Mela. God is not a respecter of persons, but he is a respecter of truth. Amen. Alla ma jarax l-ċuħ, imma Alla jara l-verità. Amen. Hallelujah. Mela, hawnhekk qed jgħidilna li l-profesiji tmaqdruhomx. U hawnhekk qed jitkellem fuq profesiji personali. Sewwa qed jitkellem fuq profesiji ġifieri li jiġu mogħtija lilek. Morru fl-iskrittura, dawn huma sew skritturi li llum ħaniftaħ daqsxejn fuqhom. Morru fl-ewwel Korintin, għal dawk speċjalment jew insejtu x'edna l-ġimgħa l-oħra, jew ma kontux hawnhekk il-ġimgħa l-oħra. Morru fl-ewwel Korintin kapitlu 14. Daw aqrawhom għal dawk li intom tixtieq tikbru fid-doni tal-Ispirtu Santu, aqraw ħafna l-ewwel Korintin 12, l-ewwel Korintin 13 u l-ewwel Korintin 14, aqrawhom ħafna. Speċjalment jekk inti tikber fl-arfin fuq id-doni, għax jitkellmu ħafna fuq id-doni.
Sewwa, mhux il-frott, tħallatx il-frott tal-Ispirtu mad-don tal-Ispirtu. Jista' jkollok ħafna doni u xorta tkun karnali. Amen? Il-Knisja ta' Korintu kellha ħafna doni imma kienu karnali, Pawlu jgħidilhom hekk. Fl-ewwel Korintin kapitlu 1 versi bad jgħidilhom fid-doni fuq rigward doni ma nqoskom xejn. Ma fuq rigward il-frott jiġifieri għadkom karnali u għadkom bil-ħalib fomkom bħal babies. Dak huwa naqra kliemi, imma pratikament hekk jgħidilhom fl-ewwel Korintin kapitlu 3. Sewwa, imma issa fl-ewwel Korintin kapitlu 14 vers 1 morru hemmhekk jgħid hekk, fittxu l-imħabba. Issa saħwa isimgħuni ħaġa. Waħda mill-affarijiet li inti tista' tistaqsi lilek innifsek jekk inti qed tagħmel xi ħaġa jekk hux verament qed toġob il-Alla, hija din tirrifletti l-imħabba tal-Alla fija. Ġifieri jista' jkun qed topera f'don. Tista' tkun qed tagħmel anke opra tajba quddiem il-mulejja għall jew quddiem in-nies tidher opra tajba. Ma fuq rigward issa di qed nirrifletti l-imħabba jekk qed nara l-imħabba lejn Alla, l-imħabba lejn l-aħwa. Mela, fittxu l-imħabba, dejjem, mela f'kollox, l-imħabba tissupera fuq kollox. Imma, peress li qed titkellmu fuq il-profesija, anke meta nagħti profesija u ħafna drabi il-profesiji il-kamp profetiku kulħadd jifhem di. Meta ngħidu profesija llum, jiena nista' nkun qed nitkellem. Darba kont għamiltilkom messaġġi fuq il-profesija u kif tarbet il-profesija. Imma kont nitkellem fuq tip waħda ta' profesija, għax inti għandek dak li jgħidulu il-profesija, u mbagħad għandek dak li jgħidulu il-profetiku. Hemm daqsxejn differenza. Xi tfisser? Il-profesija hi inkluża fil-profetiku, imma l-profesija mhix il-profetiku jkollu. Tifhmu? Għax il-profetiku, id-doni profetiċi jinkludu mhux biss il-profesija, imma jinkludu doni oħra, bħal doni tal-discerniment tal-ispirti. Il-lingwi, meta nitkellmu b'lingwi u speċjalment ikun hemm l-interpretazzjonijiet tal-lingwi, jinkludi kliem li jgħidulu bl-Ingliż word of knowledge, kliem li pereżempju fl-ispirtu jiena jkolli dak il-ħin revelazzjoni ta' xi ħaġa li inti għaddej minna jew kont għaddej minna. Ġifieri il-word of knowledge dik il-kelma tal-arfin tiddilja ma' xi ħaġa li inti għaddej minna f'ħassa jew kont. Jew nkella dak li jgħidulu word of wisdom, kliem li huwa profetiku ma jiddilja mal-futur tiegħek jew ma' xi ħaġa li inti ħatgħaddi minna. Mela jekk kent indun issa l-kelma il-profetiku mhux don biss jinkludi madwar 3, 4, 5 doni li jaqgħu taħt kategorija profetiku. Jekk inti għandek profeta, ħajkollu daw kollha joperaw fiha. Żgur. Għax dak huwa fejn jispikka, dak huwa d-doni li jispikka fihom. Sewwa, jekk inti għandek evanġelist, ikollu xi wħud minn daw id-doni, imma l-evanġelist ikollu iktar pereżempju d-doni tal-fejqan jispikkaw fih. U tal-konvinzjoni. Doni tal-fejqan u anka doni tal-fidi speċjali. Jekk ikollok inti apostlu jkollok doni oħrajn. Issa, at any time, kulħadd jgħid at any time, f'kwalinkwa ħin, Alla jista' jaqbad jiddepożita don għalik fik dak il-ħin biex inti tgħin brother jew sister fil-bżonn. Jiġifieri inti qabel minn għalik li dejjem topera finna fil-kelma tal-arfin. U f'daqqa waħda Alla jtik don ieħor u li qatt ma operajt fih. Għaliex, għax iskrittura tgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 12 vers 4 sa 11 tgħidlek li d-doni operaw kif Alla jrid għal ġid tal-ġisem ta' Kristu x'in irid u meta jrid. Qed tifhmu? Ħajkun hemm doni li jispikkaw f'ħajtek iktar mill-oħrajn. Però tgħidx jiena nopera f'dan id-don biss, għax inti mhux fid-don tittopera, inti tittopera f'Kristu. Jiena ma noperax fid-don, jiena nopera f'persuna. Allora ma nix nillimita lil-mulej. Ħajkun hemm doni jispikkaw f'ħajti. Imma jiena qed nopera fl-Ispirtu Santu, u l-Ispirtu Santu huwa bla limiti. Jiena bil-limiti, imma l-Ispirtu tal-Alla fija bla limiti. Qed tifhmu? Qed tifhmu dejn aħwa? Dan importanti dat-talim għax aħna knisja soprannaturali. Amen? Daw ovvjament jistgħu jitħaddnu fil-ġemgħa, imma tħalluhomx joperaw biss fil-ġemgħa
Għax ħafna drabi, ħanilkom kif topera l-Knisja, ħanilkom kif topera din il-Knisja. Peress din hija Knisja apostolika u b'viżjoni apostolika, jiena bħala il-Ministru tal il-Mulej poġġi fuq dan u għalikom jiena pastor, il-viżjoni apostolika ta' din il-Knisja, entom qed bħalma tafu għaw doni oħrajn joperaw hawnhekk. Għandek evangelisti, għandek profeti, għandek għallima, għandek rajja, dawn huma doni li jaqgħu ta' taħt il-Ministeru Apostoliku sewwa. Allura intom tmorru tagħmlu xogħolkom, tinġabru hawnhekk darbtejn darbet fil-ġimgħa, tirċievu l-viżjoni apostolika u terġgħu tmorru tiddepożitaw. Kapix how it works? Don't let your Christianity be just attending church. Dak li aħna dak smajna mill-aħwa fejn marru l-Ingilterra u fejn marru l-Irlanda u fejn marru pajjiżi oħra, dik hija dak għal dejjem jekk ikomplu joperaw online jibqgħu parti minn River of Love għal dejjem. Bħalma jiena dejjem parti minn Rejma. Bħalma jiena dejjem parti minn ommi u missieri. Issa m'għadniex ngħix fid-dar tagħhom għax ovvjament issa miżewweġ. Imma jibqgħu ommi u missieri fin-natural mill-lat natural titkellem. U spiritualment hekk, meta inti topera healthy, dejjem you are sent, you come back home until you're sent again. Sewwa missjoni. U dak li naraw fl-Atti tal-Apostli. Amen. Halleluja. Issa. Daqsxejn għarfien li tajjeb li anka tifhmu ħalli tkunu tafu kif japara. Ravla. Mela, l-ewwel Korintin kapitlu 14 vers 1 malajr. Fitxu l-imħabba. Ix-xen ukoll għad-doni tal-Ispirtu. Ix-xenna hunger, thirst, desire. L-aktar għad-don tal-profezija. Għax min jitkellem bl-ilsna ma jkunx qed jitkellem mal-bnedmin. Smajta di? B'xi darba nagħmlu tal-in fuq l-ilsna biss. Imma mela għal dawk li ġejdu, le bil-forsi tkun qed taf x'inti tajt, mhux bil-forsi. Hemm ilsna li inti mhux qed titkellem mal-bniedem, titkellem mal-la walla m'hemm l-ebda sinna ma jfehmimx. Dawn huma dottrini folot li huma dottrini tax-xjaten għax jagħmlu dawn l-affarijiet. Għalhekk Pawlu jgħidlek fl-ewwel Korintin kapitlu 14 iktar tard fil-kapitlu jgħidlek la twaqfux lil min jitkellem bl-ilsna. Kemm hawn nies jagħmlu violation ta' dik l-iskrittura? Qed tifhmu aħwa? Halleluja. Għax min jitkellem bl-ilsna ma jitkellimx mal-bnedmin, iżda ma' Alla. Lil dan ħadd ma jifmu għaliex ikun qiegħed jitkellem, għajdu xorta qed jitkellem, ma mhux mal-bniedem, qed jitkellem bl-ispirtu. Mela xorta qed jitkellem, imma titkellem bl-ispirtu. U qed jitkellem ma' spirtu. Għall-Ispirtu tal-Alla. U qed jitkellem ġol l-Ispirtu tiegħu xiex, misteri, sigriti, divini. Sewwa, issa ħammorru vers, ħankomplu naqraw ħa. Imma dak li jipprofetizza. Isma' ħad, waħda mit-tipi ta' profetizzar. Dak li profetizza jkun jitkellem mal-bnedmin. Jiġifieri jagħmel tip ta' komunikazzjoni mal-bniedem. Biex jibni, iħeġġeġ u jqawwi l-qalb. Din it-tip ta' profezija hija pratikament il-skop tagħha biex tinkoraġġi, biex tibni. Amen? Mhix corrective jew ġeneralment meta jkun hemm tip ta' correction jew rebuke mill-lat profetiku, ġeneralment dik topera mill-uffiċċju ta' profeta. Għax dak qed jopera sa bdilka ta' profeta differenti, mhux don dak biss. Qed tifhmu? U naraw fej il-profeti iva jagħmlu jiċanfru. U believe me, Malta għandha bżonn naqgħod f'hawn ċanfire, mhux naqra. U mhux Malta biss, ħafna knejjes. Amen? Anyway, ħankomplu. Il-kol kemm minn mela, min jitkellem bl-isna lilu nnifsu jkun qed jibni, mela tkellem, kemm hawn minnkom tixtiequ tinbnew bl-ispirtu. Tkellem ħafna bl-isna. Tkellem ħafna bl-isna. Ir-raġel kellmu bil-Malti. Il-mara kellema biċ-Ċiniż, għax xorta waħda ma tifhmekx.
dik hija sigrit tal-koppji biss. Meta tiżżewweġ imbagħad ikollok revelation. Hallelujah. Thank God for our sisters from another planet. We love you. Mux għal-marati għedni, ta' dik dajem tifimni kollox tifimni. Perfect. Ma nafx ni ta' translation, non lo so che state traducendo lei adesso. Spero che è lo stesso messaggio che sto predicando io. Alleluja, amen. Ejja ħankomplu għahwa, mela. Iżda min jipprovedizza jkun qed jibbini lill-Knisja. Mela aħwa id-doni kollha anke fl-ewwel Pietru kapitlu 4 jew kapitlu 5 vers 10 fejn tgħid il-doni kollha riċevejtu użawhom biex tibnu l-Knisja. Amen. By the way, taf li anke jekk ikollok rebuke, l-Iskrittura xejt li mħabba iċ-ċanfa. Nimħabba ċanfar. Meta jena nċanfar il-ulidi, dak muċax nabodu. Għaxin nħobbu. U għirit niskansom minn xi periklu. Tifmu? Anyway, jekk inti tissib lek innifsek ta' spiss iċ-ċanfar u għata xej attenti u attenta. Għax jista' jkun ma jkunx l-ispirtu tal-la, ma jkun l-ispirtu ta' kritika fik. Many confuse the spirit of discernment with the spirit of criticism. Hello. Amen. ċertu nies li jgħidu, għax Alla tjurini, għax ispirtu da discernment jgħidu li għoda den. Kommensjoni dejjem biex tikkritika Alla teorik li lej. Dak ma jkun spiritu minn Alla, dak huwa l-ispirtu tad demonju u inti l-karnalità tiegħek u dejjem tara id-difetti f'ħuk u f'oħtok, però sfortunatament ġeneralment min jara d-difetti f'ħadd ieħor fihom ma jarawx. Jekk jista' jkun id-doni li qed ħadden biex tibni l-ħadd ieħor ħallihom jibnu lilek ukoll. All right, hallelujah. Somebody needed to hear that. Amen. Tolli xi dej. All right, hallelujah. Mela ħankomplu. Vers 12. Ekku kol intom la darba intom imxen ina doni spirituali fitxu li timtlew sewa bijom. Imma dejjem għal-bini tal-Knisja. Għattif muħwa? Dejjem għal-bini tal-Knisja. L-ewwel Korintin kapitlu 14. Vers, għawnek kanna vers 30, ħanibda minn 30. Jekk xi ħadd bil-qiegħda jkollu xi revelazzjoni l-ewwel wieħed għandu jiskot, intom ukoll tistgħu tipprovedizzaw intom il-koll, kulħadd jgħid jiena wkoll. Kulħadd jgħid Malta tagħna l-koll. Hawnhekk qed jgħid intom il-koll tistgħu tipprovedizzaw. Alleluja. Kulħadd jgħid River of Love Malta tagħna l-koll. Is-saltna tagħna l-koll. Alleluja. Le veru qed jgħid li intom il-koll tistgħu tipprovedizzaw. Amen. Halleluja. Imma wieħed wara l-ieħor sabiex il-koll issa hawnhekk qed jitkellem fil-ġemma. Inħeġġitkom ħadnuhom daw id-doni. Ħadnuhom daw id-doni. Jekk ikollok kelma profetika, irrilisja. Mhux ovvjament waqt li tibridka jien għax wis probabbli ħansek tkun ilek sit down and shut up. Sewwa fil-ħin li l-Ispiritu qed jaħdem dak il-mod u jkun l-Ispiritu inti hawnhekk tiġi u jiena nħallik bil-mikrofon f'idejk biex tagħti kelma jekk hija għall-Knisja. Mhux jekk għandek xi kelma għal xi ħadd partikolari għax fil-każ tmur għandu dak il-kelma. Imma jekk għandek kelma biex tibni, biex tħeġġeġ, biex tinkoraġġi, kelma ta' tisħiħ, kelma li tiġa biex tikkonferma xi ħaġa oħra li ma lej tiġa tagħmel. Batejja hawnhekk kutija rilisja. Amen? Amen nifisser ħadd tagħmluha. Amen. Amen. Halleluja. Aħwa dawn huma l-affarijiet li jagħmlu Knisja sopranaturali ta'.
Dawn huma mingħajr id-doni, il-Knisja ma tibqa' supernaturali. Tiġi isek mort rajt tokis, minflok stampi rajt raġel fil-verda. Jew mara, jew ċormanis. Dawn huma li għamel il-Knisja supernaturali, ħadnuhom daw id-doni. ħafna drabi jekk ikollok kelma, nippreferi li għalmenu tagħtini l-ġist tagħha li qabel, just in case, jew lili jew xi ħadd li huwa responsabbli. Ħalli ma tmux tgħidilna pereżempju darba kellna xi ħadd qalet kelli għandi kelma pastor u ġiet qaltilna ġejjin l-aljeni u bdiet titkellem fuq l-aljeni, ma nafx jekk tiftakru jiġri. Issa, believe it or not, ma niċċassax li vera ġejjin l-aljeni fuq din id-dinja, dak huwa suġġett intensiv ieħor. Sewwa, imma ma kienx kelma li dak il-ħin kulħadd beda jħobb rasu. Qed tifhmu? Allura tispiċċa tagħmel ħafna imsieħ wara. Għalhekk qed ngħidilkom l-ebda kelma profetika ma tista' tmur kontra l-kelma tal-Alla. Issa, ġasta un punto parte, by the way, ma niċċassax li l-aljeni vera ħajnvotaw id-dinja. Imma ħajkunu ta' entità diabolika. U ħafna qabli jaħsbuhom aljeni. Infatti qed ngħixu fi żmien eżaħwa fejn il-perversità qed tiżdied bla doġġ. U fejn jiżdied il-perverżjoni jiżdied il-preżenza attiva diabolika. Ħanedilkom ħaġa, jekk ma smajtux il-messaġġ tas-sibt jew il-ħadd l-għadda, mur isimgħu. U titlifx is-sibt u l-ħadd li ġej għax ħankompli fuqu. Għax fi żmien li qed ngħixu tkun verament taf il-patt li int għandek malla. Eżis aħwa, ħanilkom ħaġa. Ismani, jekk inti qed tismani fuq li liema kamera għandna għax minn xed tara botot. Jekk inti qed tara dan il-programm. Halleluja, il-kċina ma' Gordon Giovanni. Bħalissa qed intikom tiklu. Oħroġ minn kull stil ta' ħajja sesswali perverża. Jiġifieri jekk inti għandek jekk inti miżżewweġ u qed taqlibha l-mara ma' mara oħra, oħroġ minn hemm. Jekk inti mara u qed taqlibha lil żewġek, oħroġ minn hemm. Jekk inti qed tinvolvi lilek nifsek fil-omosessualità, fil-lesbjanizmu, fil-adulteru, sesswali, mhux qed ngħidlek feelings, l-att. Qod attent. Għax ħanejlek ħaġa, m'intix waħdek meta tagħmlu. U meta tinvolvi li jekk nifsek dawn l-affarijiet, ħaddaħħal ruxmata spiriti perverżi f'ħajtek. Hija l-verità. Però jekk ma temminx, mela mhux lilek qed ngħid. Qed ngħid għal min jemmen. Però tħabbix rasek anke jekk ma temminx xorta jidħol. Però daw il-kliem għandu jiffendi lil ħadd u qed niskansak mill-infern l-abbissi tal-infern. Tentazzjoni tiġi lil kulħadd. Imma jekk ġitek il-tentazzjoni, oħroġ minn hemm u nqala minnha mill-aktar fis possibbli għax ix-xitan ħajbilek. U jekk tiġabelek, għajjat minn qalbek għall-għajnuna tal-Ispiritu Santu u n-nar tal-la ħajġi fuqek ħad inħeles. Għax ħafna nies il-perverzità tiżdied aħwa fid-dinja. X'għandha x'aqsam mal-profezija minn punto ta' vista ta' li aħna ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet. U l-iskrittura tgħidlek u ħarġu mill-abissi spirti mniġsa. Apokalissi kapitlu 9. Għodu attenti. Because fid-dinja ħajkom xi ħaġa profetiku issa. Id-demonju biex iwaqqaf il-poplu tal-Alla fit-Testament il-qadim u t-Testament il-ġdid. Tidnejlek dejjem xuża? Is-sess. Because it's good. It's pleasurable. Meta Alla ġudika lill-poplu tal-Alla, fuq żewġ affarijiet iġġudikuhom, fuq l-idolatrija u fuq is-sesswalità. Però jekk inti idolatru, 100% int maqbud fis-sesswalità. U jekk inti fis-sesswalità,
is-sesswalità saret l-idolatrija tiegħek. U inti tħossok ma tistax inqala minnha. And you are now taking over. Taħdu biex biċċajt li qed ngħidilkom għax hija l-verità. U min jgħix u jibqa' f'dik il-ħajja imur dritt l-infern. Però jekk inti tittama li għax baqa' ħafna żmien tħabbix rasek l-infern ħajġi jammar fik qabel ma tasal hemm. 100%. 100%. Moħħkom hemm. Moħħkom hemm. Għalija tista' tmur ma' waħda ma' 100 ma' 200 ta' kull bħal mal dak il-balalu fuq it-televiżjoni għala jħobb il-diversità. Jekk fil-każ mur fej jipritkawut u pjaċir, nista' ngħidlek li hemmhekk hemm bejta tax-xjaten. U hu maqbud f'waħda minnhom li jiġi jitkellem hekk. Għax minu ta' Kristu jitkellem il-klim ta' Kristu, minu tal-Antikristu jitkellem il-klim kontra Kristu. Ħuħsib ruħek għax l-infern jeżisti vera. Ħudu ħsib ruħkom. Però l-mulej huwa ħanin u jagħmel minn kollox biex inti ma tintilibx. Għod attent imma. Għodu attenti. Dawn huma affarijiet li qed ngħixu fi żmien li ħadarawhom jiżdiedu. Kemm hawn minnkom f'din l-aħħar ġimmattej ħassejtukom iktar imtaqla mis-soltu spiritwalment. Eżaħwa ngħidilkom ħaġa, there is a demonic attack on the body of Christ, And I can tell you one of the ways he will attack the body of Christ. Sex. Out of marriage. Pornografija. Mara taqliba l-raġel, raġel taqliba l-mara. Perverzjoni sessuali. Nisa ma nisa, rġil ma rġil. Bekk ħaj prova jirbaħ il-xitan lil-knisja. You want a piece of good news? Not so very good actually. Il-religion ta' Ruma is taken over by these demons. Il-religion ta' Ruma hija meħuda, kompletament meħuda b'daw it-tip ta' spirti. Don't joke. Come and pray. Fast. Don't joke. Itolbu, għax qed ngħixu fl-aħħar ta' żminijiet. Jekk tħossok lonely, jekk tħossok spiritual, number 1 taqtax mix-xirka tal-fellowship. Għax jekk taqta mix-xirka tibda tinġef. Jekk waqgħid ejja xorta l-fellowship. Għalmenu ħad isma' kelma, għall-preżenza tal-Alla ħad tkun iktar possibbli li tidħol fiha fil-fellowship. Sewa ħassib min inkoraġġik, ħassib min jitlob għalik. Taqtax mill-fellowship. Imbagħad nagħmilkom messaġġ kif ix-xitan jidħol ġa persuna. U kif jibda. Però waħda mis-sintomi hija tibda taqta l-fellowship, taqta l-kelma tal-Alla, ix-xirka. U jibda jiklok ftit. Satan is not joking. And take this as a warning. Kull wieħed minna. Ma ħadd minnkom li ma jogħġbux is-sess. Ħadd minnkom. Ftakkar ukoll dan ġej messaġġ differenti issa. Id-demonji, the fallen angels, propju bekk corrupted the seed of man. Id-demoni l-anġli minn hemm ġabu l-infern fuq l-art. Konta ta' fuq konta? Minn hemm beda nistgħu ngħidu is-saħta fuq l-art fid-dinja. Minn hemm beda t-taħwit tas-sess u l-genders. Ġenesi kapitlu 6.
Meta l-anġli raw in-nisa the daughters of men tgħidlek l-uliet tal-bniedem, jiġifieri n-nisa. U l-Bibja tgħidlek u ħadu mhux fil-Bibja meta xi ħadd jiżżewweġ jgħidlek I give my daughter in marriage. Meta l-Bibja tgħidlek ħadu jiġifieri rrejpjawhom. Kemm minnkom ġieli ħassejtu preżenza diabolika madwar il-lejl ħdejkom? Tistħux, ħadd ma ġej minnkom fuq il-kamera. Kemm minnkom ġieli ħassejtkom xi spiritu jipprova jgħalqek, u lejdekom tistħux. Kemm ikolkom kemm imgħu minnkom jew kelkom jew għadu jkollkom ħolm sesswali. Kemm minnkom ikolkom ħolm tatuni xi rigal sabiħ lili. My goodness. Kemm inkom kellkom xi ħolma tajtuni xi 1000 euro hekk għax il-kostawni. Ħadd minnkom. Kemm hawn minnkom li rajt kellkom ħolm sesswali u li diku. Kunu onesti ejja. Kunu onesti, don't lie. Olli dejko. Kollha kemm minnkom. ħadd minnkom xorri każa ma kellu ħolma li jiġi jagħtini xi ħaġa sabiħa. Qed ngħidha biċ-ċajt għar-raġuni hija għax taf xi biex juża d-demonju. Qed taraw xi juża d-demonju. U meta naraw affarijiet bħalma saru f'Buġġi Bowel awra u n-nies jimxu arwenin fit-toroq waqfuha f'isem Ġesu Kristu intom. Waqfuhom! Waqfuhom! Dak imur fuqhom, waqfuhom. X'awtorità? Imorru għarwi, imorru jagħmlu l-ħmiex, jagħmluh, ma jagħmluh fil-mulwaq, jagħmluh għandhom. Mela qudiem uliedna ta' Malta għawdeh. F'Malta m'għandhom l-ebda awtorità. U f'isem Ġesu Kristu kulħadd jiddekjara miegħi m'għandhom l-ebda ddekjarawha f'isem Ġesu Kristu tiċċassax lejja. F'isem Ġesu Kristu din il-perversità ġo pajjiżna m'għandix awtorità. Għal glorja tal-Mulej. U trid tieqaf illum. Ejda! Mux ħafna paroli fil-fajt id-daraw tkellem. Tkellem uża l-vuċi għall-attak. Xitan mux għati għati għara l-intenzjonijiet tijak ta' xitan jisma l-vuċi. Speak up! Jekk xitan jisaqlek il-vuċi tijak saqlek kollox. Because that's the only battle you have. Did you know that? That's the only weapon you have. Taf li dik li għall-unika arma li jenta għandek kontra d-demonju. Il-sinek ġej messaġġ ieħor. Taf li kull ma tirċivi fis-salta tagħmlu u tiddikjaraħ. Taf li l-fidi tiġi rileysjata billi temmina f'qalbek u tirrileysja minn fommok. Użaw il-vuċi. U meta ngħidilkom għajduha miegħi, mhux waqt. Ada, I'm not joking. I don't want to tolerate this perversion and this filth and this drainage in my nation in Jesus' glorious name. Amen? Għajkonna t-tilet massaġġ tal-profezija. Amen? Mela. Hallelujah. Morru f'Timotju. L-ewwel Timotju. You see, right now, I was being prophetic. Right now, what just happened, l-Ispiritu Santu ħadni triq oħra u bdejt ngħid affarijiet li ma kontx ippjanat li ngħidu. I was being prophetic. I was addressing you, River of Love, and I was addressing the whole nation. U għed nindirizza l-prinċipati ta' fuq din il-pajjiż.
Para tħabbix rasek, daw kollha taħtna x'aħna fi Kristu Ġesu imqajmin miegħu fuq l-ola seta' qawwa u awtorità. Halleluja. Glorja l-mulej. Aħwa qed ngħidilkom bis-serjetà ejjew itolbu. Ejjew itolbu, ħafna minnkom laqqas tiġu qatra minuta titolbu. Tgħidlina nitlob id-dar. U għalhekk għaddej minn dak li għaddej, għax għadek titlob id-dar waħdek. Ma tafx li fejn hemm il-qawwa, fejn hemm l-unità fit-talb hemm il-qawwa. Ejjew itolbu. Kuljum hawn it-talba. Naf li ħafna minnkom għandkom affarijiet oħrajn u doveri oħrajn u tridu tagħmluhom. Imma almenu għamel mezz li tiġi darba sija fil-ġimgħa titlob. Sa frattant il-qawwa tal-Alla ma niżlitx meta kienu mifruxin, ma meta kienu maqudin. Amen. Halleluja. Għada kunu għaw għat-talb. Il-ġimma kunu għaw għat-talb. Tafu li inta għaw hawnhekk kuljum għat-talb. And stop making your job up. Iqaf poġġi l-job tiegħek qabel. Għax għandek il-familja tiegħek fil-periklu. Ix-xitan irid jaqlek uliedek. Irid ikissillek żwieġek, irid jasaħlek moħħok, ħsibietek. U wara taħseb li qed jieħdok biċ-ċajt id-demonju. L-ewwel Timotju. Halleluja. Ejja nitolbu, ejja nsumu dik il-ġurnata li ħanamlu sija fl-imkien ma' knejjes oħra madwar id-dinja, nanfraħlu l-Alla, niddikjaraw il-ġubiet tal-mulej. Ara ma tmux timmissjax, ikkun għajjien, jew ikollok il-ġuħa, xem partita, xem l-news, ejja u dakinhar, ejja u għamel statement li l-għadu, jiena ħankun hemmhekk infaħħal lil Sidi. Għax l-għadu minn kollox jaqlalek, in-nanna tzija, l-kelb, il-kuġina, l-asfur, il-pappagall, il-politika, minn kollox jaqlalek. Bħalma d-demonju l-iktar li juża fil-ġisem ta' Kristu huwa s-sess biex iwaqqa l-poplu d'Alla, id-demonju l-iktar ħaġa li jrid iwaqqaf huwa t-talb fil-Knisja. Bil-kemm ma ngħidlekx iktar mill-kelma. Il-kelma inti tkun tafa fuq, ma tistax tiddependi fuq il-erba u s-sibbisi tal-hemm il-kelma, tkun għattaħin inti mal-mulej fil-kelma. Imma m'hemm xejn jirreplacja għal qawwa talla it-talb flimkien. Ħanerġa' ngħidha di l-Ispirtu tal-Alla titkellem issa. He's taking over right now. Qed ngħidilkom ara ħanejdilkom ħaġa. Fil-Bibja tgħidlek li iva ntaqgħu u kien hemm il-qari tal-kelma u kien hemm ix-xandir tal-kelma. Imma l-iktar jekk tagħmel intenduna fil-Ktieb tal-Atti tal-Apostli jkun hemm ħafna aċċenn għat-talb flimkien, għat-talb flimkien, għat-talb flimkien. Jekk aħna rridu naraw il-revival li seħħu jsir u jekk qed nitkellem fuq profesiji, Alla għandu profesiji fuq din il-Knisja u fuq dan il-ministeru li Alla għażel dan il-post, Alla għażel dan il-poplu apparti post bħala raħal, imma għażel dan il-poplu biex iġiri revival fl-Malta madwar l-Ewropa, inti r-risposta u għabli jintu jiena tinkunu xed inxekklu u għet waqfu għet nislow jaw il-pjan Alla. Għax mingħajr talb, ħanorikom fl-Iskrittura, anke kikollok Trinità tipprofetizzalek jekk inti ma titlobx, jekk inti ma tallajnjax lek innifsek ma dak li Alla seħ, għallek li ħajseħ mhux ħajseħ. Kontu ta' fodi? Taf li da fil-Bibja ta' kien jien. Taf li meta inti Daniel kien għamel il-profesija ta' Izrael, mhux Daniel, nsejt min. Daniel li ra l-profesija, min kien għamel l-profesija? Ġeremija għandu kun? Kien hemm profesija li l-poplu tal-Alla wara 40 sena jrid jiġi meħlus. Imma kien għadu ma ġiex meħlus. U dar il-profeta li jgħal għallu malek, kif għaw il-profesija miktub li dan jrid joħroġ minn l-eżilju, jrid joħroġ meħlus u għadu ma nħeles. Ġeremija kien għamel din il-profesija. U beda jitlob u jsum biex il-profezija seħ. Li kieku ma talabx dak il-profeta ma qatt ma kienet saħħit. Ħanfakkarkom xi bdejt nagħlimkom nhar is-sibt bil-Ispirtu tal-Alla. Tinsix li inti u Alla l-affarijiet iseħħu flimkien mhux Alla waħdu. Alla għażel, skużani mulej, fil-bluwa tiegħu għażel lilek. U lili. Alla
fuq id-dinja ma jistax kollox. Taf li Alla ma jistax kollox fuq id-dinja? Mill-lat ta' qawwa għandu l-qawwa kollha, mill-lat ta' dritt le. Id-dritt tagħtilu inti biex jidħol. Meta aħna ngħidu Alla jista' kollox mill-lat jiġifieri li għandu l-qawwa biex jagħmel kollox. Imma m'għandux id-dritt biex jagħmel kollox jekk inti ma tagħtihx dak id-dritt. Għalhekk darba John Wesley qal, it seems like God can do nothing unless his people pray. Meta tara moviment Alla fid-dinja revival, ma sarx għax Alla darba ddeċidera llum Father Zej, għad nħossna hekk, nħossna nħabballhom Jesus, kif taħseb nbatulhom naqas Spiritu Sant illum. Le? X'sab nies jitqolbu. Fl-Atti tal-Apostli x'għamel? Sab nies jitqolbu. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 2, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 4 x'għamel? Sab nies miġbura flimkien jitqolbu. Mhux jaraw xarabank. Jew kontrattakk. Kienu flimkien jitqolbu. Now I'm speaking as a prophet. And don't take it lightly. Because I am warning you, because what is about to come upon this nation can only be avoided by the people of God prayer. Dak li ġej fuq dan in-nazzjon kien sta jiġi biss evitat permezz tal-poplu tal-la vera, jitlob. Ejja itlob. U żgur li titlob id-dar, anzi, kontinwament tkun f'komunjoni mal-mulej, kontinwu. Jiena u inti ma nistax ngħid jiena Kristjanu ara dissija ħanaqtaħħa mhux ħankun mal-mulej, ħammur mal-ieħor. Jiena kontinwament 24 hours a day mal-mulej, kontinwament moħħi ħsiebijieti fuq u nitlob, nitkellem miegħu, nfaħħru nisma' l-kelma, nisma' l-present worship, kontinwu għax nibża ma nkunx. Ngħidlek għaliex nibża għax inreali. Għax naf li mingħajr il-mulej x'nagħmel kieku. Jekk qed tara li jekk innifsek qed tirrabja ta' spiss, għandek bżonn il-mulej. Jekk taqbiżlek ta' spiss, għandek bżonn il-mulej. Jekk qed tuħu għalik ta' spiss, għandek bżonn il-mulej. Iqaf itlob ir-raġel u l-mara biex inbidel int. Iqaf itlob il-Knisja tikber u l-Knisja titbidel u dawk kollha l-Evanġelju jiġu. Itlob int. Min jaf kieku l-mulej, it's another message altogether. Min jaf kieku l-mulej kellu jitfa' ineħħi l-portiera. U jdinna u lidi. Dan għadu ma seħħx għax qed nistenna lilkom li tieħdu l-pożizzjoni tagħkom u titolbu. Ejja nieħdu dil-mixja fil-mulej bis-serja dawwa. Jiena nemmen li Ġesu Kristu ġej dal-waqt. U jalla l-mulej jisib lili fid-dil. U jekk ma jsibx lilek mhux jien nitlef, inti tlef. Fid-dil. The Lord is calling for prayer. May the spirit of intercession fall upon you all. May your hearts be gripped. Hallelujah. Ħanilkom skrittura waħda u ħanitolbu. Kelli xi 5-6 punti imma kollha bistom. L-ewwel Timotju 1. Come, brother. River of love is not interested in religion. Actually, let me make a public declaration in front of the whole world. I detest, I hate, I abhor religion. Nobot naborri un dardarni reliġjon. Jina bnidem ta' patt
ma' Alla. U hemm demoni jfesssu ħafna fikom. F'xuħut minnkom. Hemm ħafna demoni jduru ma' xuħut minnkom. Qed titilfu xuħut minnkom qed titilfu l-focus, qed titilfu l-iskop tas-sejħa tagħkom. Xuħut minnkom qed torqdu, qed nitkellem bl-ispirtu tal-mulej. Xuħut minnkom qed torqdu. You have lost your way. Xuħut minnkom tliftu żelu l-imħabba li darba kelkom. Xuħut minnkom tħaltu f'rutina u l-ispirtu tal-mulej qed isejjaħlek ersaq lejja. Unless revival is here, it can't be here. And we definitely won't be out there. Xuħut minnkom wis involuti fil-futbol, fil-politika, fil-xogħol, fil-karriera, fil-familja, għandkom 1100 ħaġa x'tagħmlu nifhimkom għax għadna tnejxu f'dan il-ġisem u f'din id-dinja konti jridu jitħallsu ix-xogħol iridu mmorru. U naf li taf kif qiegħda jgħidu mbagħad l-għadu jgħajjik għax naf għax prova fuqi. L-għadu jgħajjik. L-għadu jgħajjik. I know. I'm not preaching, I'm talking with you. Wake up. Wake up. If u ilabu. Xi darba jina went. Now you see us. And now you don't. Xi darba jina wenti ħati qaf dik il-qalb. Mbagħad tkun too late tgħid kemm xtaqt li għamiltek, kemm xtaqt li tlabt iktar, kemm xtaqt li faħħart il-mulej iktar, kemm xtaqt li obdejt meta kelli ċans. B'kull onestà ma kelli l-ebda ħjel li ħanejta kollu. It's the grace of God. Irranġa ma minn għandek bżonn tirranġa. Kisser kull vizzju li tifixklek. Il-mulej illum wara nofsinhar beda inħossa ħafna fl-ispirtu tiegħi. The Lord beda jindikali fl-ispirtu tiegħi. Hemm ħafna l-għadu qed jaljenhom fikom, hemm tjaljenha ħafna fikom. Ħafna minnkom aljenati. Ħafna minnkom tħaltu f'rutina. Jiena u inti rridu nibqgħu ħuġġieġa. Lut kapitlu 1 Alla jagħmel il-ministri tiegħu ħuġġieġa nar. L-ewwel Timotju kapitlu 1. Meta inti ma tkunx mimli bl-ispirtu tieħu għalik malajr. Meta inti ma tkunx mimli bl-ispirtu tirrabja malajr. Meta inti ma tkunx mimli bl-ispirtu taqa' malajr. Meta inti ma tkunx mimli bl-ispirtu tiżni malajr, tiddaj malajr, palla żejjed malajr. U minn flok tiġi tgħidli prosit pastor. Tlob talba minuta għalija l-lejla, bad 6 sekondi biss 6 sekondi. U għed mulej diħan id-dedika għal-pastor din il-sekonda, din il-minuta għal-pastor biss. Remember, nfakkarkom li għal-glorja talla u permess tiju ma nistana minn xej, illum hemm peace mux takkum biss. Ta' ħafna postijiet oħra u ministeri oħra li kontinuament irid naħseb fihom jien u ħsib x'inhu għaddejjin. U jekk hemm xi ħadd li l-għadu jrid jgħajja, żgur huwa lili. Bla dubju ta' xejn. Ejjew tolbu. Ejjew tolbu. Iġġieled il-ġisem. Jekk tkun għajjin ejja jien. bħalma jkolli ħafna drabi niġi jien għajjien. Halleluja, titlifx il-fokus. L-ewwel Timotju kapitlu 1 vers 18.
Dini Timotju ibni ordni li nħallilek fidejk skont il-professiji li saru fuqek sa minn qabel biex bis-saħħa tagħhom permezz dawk il-professiji li ġew profetizzati fuqek tidħol bil-qawwa għat-taqbida it-tajba. U ħani għafem il-lejla. Bl-Inglis wage a good warfare. Kam intom t-realizzaw li bad għajja taqbida? T-realizzaw li għedin taqbida intom? U bil-profesija, ma meta inta għandek kelma minn Alla, tista' tuża dik il-kelma minn Alla li Alla tak, u bħalma tuża il-wediet li Alla tak fil-Bibja, tuża wediet li Alla tak lilek personali. Irrid nitkellem iktar fuq ommi. Hemm baxxura snu nitolbu. And now, after we pray this prayer, YouTube audience, dak wara nitolbu minnaw, intom l-udjenza tal-YouTube, jekk qed tisma' mur fej trid, ħdej is-sodda f'ħdej is-sofan, nagħlaq ġo kamra waħdek u mur itlob inżar kubtej kub dan terċedi bl-ispirtu. Però wara dit talba l-YouTube ngħidulhom God bless you narakom dal-wiki. E nitolbu flimkien. Missin qaddis. Grazzi ta' Ġesu. Grazzi tal-kelma tiegħek. Illum kellimtni mulej. Ejni mulej. Salvani mulej. Itfa fuq in-nar tal-Ispiritu qaddis tiegħek. Jekk jiena dnibt kontrik u fejn jiena dnibt kontrik, aħsilni bid-demm għażiż tiegħek. ħeġġeġ fija nar biex nħobbok b'mod ġenwin, biex nħobbok b'mod onest. Jekk jiena ħadtek fuq grandet mulej, aħfilli. Jekk jiena dħalt f'rutina, aħfilli. Jekk jiena qed nittollera illum affarijiet li fil-bidu tar-relazzjoni tiegħi miegħek ma kontx nittollera, aħfirli. Ġesu, kun is-sid, kun is-salvatur tiegħi. Mulej, aħraq dak kollu li mhux ġej minnek, li huwa f'moħħi, ħsibijieti, li huma fil-kuxjenza tiegħi, fis-subconscious tiegħi, għaqillu minn ġo fija mulej. Issa stess. Ma baqa' żmien iktar biex nilqabu mulej. Inċedi ħajti lilek mulej. Ma rridx nintelef mulej. Naf li int salvajtni u rid ngħix din il-ħajja tas-salvazzjoni. Natik tifħir u glorja minn qalbi. Fissem Ġesu Kristu. Amen. God bless you, YouTube audience.